Ftit jiem biss il-bot qabel il-festa tal-Milied ġejna l-Belt Valletta fejn diversi persuni jiġu jagħmlu l-aħħar xiri ta' regali tagħhom għall-eżiż tagħhom. Staqsejna lil diversi persuni jekk iħobbux iħallu għall-aħħar jew kellha jaħsbux minn qabel. U fiex wasaltu fix-xiri ta' regali? Fuq xi ħaġa żgħira tfal insomma tagħna hija u għandi ħabib tiegħi partikolari qed nipprova nsiblu dik xi ħaġa partikolari li tixraqlu. Bdejna. Ma bdejtu? Lejtu għall-aħħar? Għallejna l-aħħar. Lesta. Sa minn kollox. Lesta. So, qegħdin naraw l-aħħar affarijiet li fadlilna ma tengot tal-waqt lesti. Uħud ħallew ħafna l-aħħar biex jixtru r-regali tal-Milied waqt li oħrajn dejjem jaħsbu minn qabel. Għal darba ħallejt ħafna l-aħħar dis-sena, ġifieri qed nipprova nagħmel kollox dal-jumej. Dejda xej tard. Is-soltu ġifieri taħseb ma' Is-soltu nibda naħseb minn qabel, dis-sena relaxajt ma tħallx l-ispirtu ta' sekmini. L-ewwel darba f'ħajti diġà lest il-Christmas shopping. Is-soltu ndum sal-aħħar sija ta' qabel il-Christmas. Fl-isfond il-banda tal-Pulizija ddoq mużika pop. Il-banda tal-Pulizija mexxija mill-Ispettur Maestro Anthony Kassar daqqet diversi kanzunetti fosthom ta' Lady Gaga, Bon Jovi, ABBA, Michael Jackson u hemm. Bissem ukoll tal-kantanti Neville Refalo, Dorothy Bezzina u Roger Terrazona. Dan il-kunċert ilu jsir għal dawn l-aħħar 18-il sena u din is-sena l-banda tal-Pulizija ħarġet CD b'dawn il-kanzunetti li l-qlih minnu se jmur kollu għall-istrina. Dan il-kunċert se jerġa' jsir lejliet il-Milied.